tal-kumpanija Gozo Prestige kien li f'Hondo ir-Rumien tinbena lukanda, ħwienet, villaġġ u anke jott marina. It-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar ċaħat l-appell tal-iżviluppaturi għal dan l-iżvilupp. Kemm il-MEPA kif ukoll il-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja kienu opponew dan il-proġett. Id-deċiżjoni tat-Tribunal intlaqet tajjeb mill-maġġoranza tal-qalin mill-Moviment Ħarsien Hondo li ilu għal dawn l-aħħar 11 sena jopponi dan il-proġett u mill-Kunsill Lokali tal-Qala. One News kellem mas-Sindku tal-Qala Clint Camilleri. L-applikanti issa jew ikomplu għaddejjin bil-pjanti l-qodma jew inkella jridu jdaħlu pjanti ġodda biex hekk hemm iżjed ċans li dan il-proġett jiġi rifjutat u ta' bilħaq Hondo jibqa' għal-qalin, għal-Maltin u għal daw kollha li jżuru dan il-post hekk sabiħ. Tkellimna wkoll ma' Pawlu Budiġiċ mill-Moviment Ħarsien Hondo. Fl-aħħar milli jidher wara 11 sena li jinni nimmilita f'dan il-moviment biex naraw il-Hondo jiġi bħala park nazzjonali hekk kif jixtieq il-poplu tal-Qala u n-nies in ġenerali ta' Malta għawdex. Forsi fl-aħħar naraw narsaqu għad-deċiżjoni finali li tikkonferma dak li jinni ngħid sew jien u anke l-grupp tagħna tul dal-aħħar 11 sena. Dawk kontra l-proġett tal-iżvilupp qed isostnu li ser ikomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom hekk kif qatt jonqos id-deċiżjoni finali fuq dan il-proġett. Fid-dawl tal-kritika qawwija għal dan il-proġett, il-Gozo Prestige kienet faslet emendi għal dan il-proġett sabiex l-ammont ta' appartamenti jitnaqsu u titneħħa wkoll il-jott marina. Iżda l-MEPA ħasset li dan kien tibdil sostanzjali u għalhekk talbet li ssir applikazzjoni mill-ġdid għall permess.